Kienet sena ta' ferħa l-bosta matula ħallewna bosta personalitajiet. F'Marzu mid-dinja tal-mużika med Joe Kutanjar ta' 83 sena, belti kantant li ta' wirjiet fil-West End, kanta fil-musical Ġensna u baqa' magħruf l-aktar għal konsonenta ma' Helen McAnlef fl-1972 fil-konkors tal-Eurovision l-imħabba. U la darba qed nitkellmu dwar l-Eurovision fl-aħħar jemmiet Joe Grech, l-ewwel kantant li rrappreżentana f'dan il-konkors b'Marija l-Maltija. Mid-dinja politika fawissu miet l-ex ministru ex deputat mexxej Laburista Joe Brincat. U r-risposta ngħidu ilu ċara għax aħna l-ewwel ta' Mejju niċċelebraw għax Laburisti. Kienet ukoll is-sena li fija Malta nħażlet bil-mewt f'qasir il-omor ta' Karl Guder ta' 45 sena, mewt li qajmet diskussjoni u appelli dwar is-saħħa mentali. Tħalt sabiex nara pajjiż fejn jitkattar il-ġid, u mbagħad fejn dan il-ġid ikun jista' jieħu sehem minnu kulħadd. Mhux wis qablu iżgħar minnu Lorenzo Vella li kien ir-rappreżentant tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Malli bdejna bħala Kummissjoni Ewropea, Kummissjoni von der Leyen pereżempju, nediet il-European Green Deal u l-Digital Transition, l-importanza tad-digital. Vella kien vittma tal-attak terroristiku fl-ajruport ta' Brussell fl-2016 meta hu martu kienu 10 metri biss il-bot mill-post fejn splodit il-bomba. Din is-sena wkoll Malta ċċelebrat ħajja Jake Vella li kellu kundizzjoni rari. Jekk ikollhom xi disabilità jew ikunu obese jew xi li jkun. Qatt ma jaqtaw qalbhom u jibdew it-training dejjem. Mid-dinja tal-palku t-televiżjoni ħallewna diversi personalitajiet. Monika Attar, attriċi u wiċċ familjari fuq il-palk u t-televiżjoni mietet fl-età ta' 74 sena. Slimiża oħra li bniet karriera fuq il-palk u mietet din is-sena kienet Terry Bencini. Malta tilfet ukoll il-Polly March Maltija li twildet ir-Renju Unit u li ħadmet f'diversi produzzjonijiet fosthom Habeas Corpus u Are You Being Served. Mix-xena mużikali Vinivella fl-omor ta' 96 sena u Semi Murgo ta' 87 sena. Mitu kollu artist Raymond Pitre, wieħed mill-artisti kontemporanji Maltin fl-età ta' 84 sena, xogħlu jinkludi pitturi ta' Prim Ministru u Presidenti Maltin, u din is-sena wkoll telfa ta' Mark Mallija ta' 59 sena, bniedem voċiferu li tratta bla kantunieri temi kontroversjali mir-reliġjon sal-ġeneru fl-arti tiegħu. Mill-qasam tax-xandir Mario Meli ta' 84 sena wara karriera twila fil-ġurnaliżmu sportiv. Fil-qasam tal-volontarjat żewġ telfit kbar Dur Manuel Kurmi, l-fundatur ta' Fondazzjoni Arka, u l-mewt tal-qassis li fetaħ spazju għal persuni b'diżabilità fraħal twelidu iż-Żejtun, Dunanx Sejkel. Dan x'kellu xi jgħid Dunanx dwar dawk kollha li jagħmlu lil Dar Nażaret darhom. U llum li għaddew 21 sena ma jiddispjaċini xejn li għamilta, anzi ġabuli ħafna ferħ daw in-nies.